Is-sibt wara nofsinhar tilef ħajtu Salvu Dalli, ir-raġel li kien akkużat li qatel lill-ibnu stess f'Ħalaxa f'Awwissu tal-2020. Fl-aħħar ġimgħat Dalli li kellu 68 sena kien qiegħed jingħata l-kura l-isptar wara li fi frar ingħata l-ħelsien mill-arrest u kien qatta 7 xhur il-ħabs qabel ma nħeles. Il-każ kien seħħ fis-7 ta' Awwissu tas-sena li għaddiet meta Imut Dalli ta' 37 sena kien instab ferut minn tir ta' arma tan-nar. Lura fi frar Salvu Dalli kien ingħata libertà proviżorja l-difiża tiegħu kienet talbet għabbażi ta' diversi fatturi, fosthom il-fatt li hu kien qed ibati minn diversi kundizzjonijiet ta' saħħa u li kien qed jingħata l-kura għalihom. Id-delitt li seħħ fid-dar ta' Salvu Dalli kien wieħed li riżulta minn relazzjoni turbolenti bejn il-missier u l-iben tul is-snin. Dakinhar skont ix-xhieda ta' Salvu Dalli stess, ibnu mar id-dar tiegħu u nstema' jgħajjat minn barra. Kien f'dan il-punt li l-missier ikkarga s-senter li kien iżomm ma' ġenb is-sodda. Ftit tal-mumenti wara, ibnu Imut daħal għalih fil-kamra tas-sodda. Il-pulizija kienu sabu lil Imut Dalli mejjed fix-shower tray fil-kamra tal-banju u kellu ferita gravi f'żaqqu waqt li mill-vit tas-sink kien għadu nieżel l-ilma.